Diversi aspetti ta' Sfin ilhom jinqabdu mill-lenti tal-fotografu Leonard Cox għal dawn l-aħħar 12 sena. Illum se nlaqgħukom mal-fotografu biex insiru nafu aktar dwar dak li jispira l-immaġini li joħloq. L-imħabba li l-fotografija ta' Sfin bdiet mendu kelli tfal kienu qed jitalmu ġo skola tal-bale. Bdejt immur għall-Parents Days tagħhom u bdejt niġbed ir-ritratti tagħhom. Minn hemmhekk u mbagħad bdejt nieħu it-tratti tal-school shows tagħhom. Iktar ma bdejt immur, ovvjament tibda tara t-tfal tiegħek jimprovjaw speċi iktar tu pjaċir bħala missier. U bil-mod il-mod bdejt nidra s-sistema ta' Sfin x'qed jiġri b'x'qed jiġri id-dawl il-koreografija. Mbagħad bdejt nattendi għal shows li kienu isiru fil-pubbliku minn assoċjazzjonijiet oħra, Sfin Malta, Moveo. U kont nkun mistieden ħabba dress rehearsals tagħhom. U iktar ma mmur iktar bdejt nimprovja u iktar sirt inħobb is-suġġett. Bħala danza se toffri ħafna sfidi. L-ewwel nies inti m'għandek kontroll literalment ta' xejn. La huwa dawl, la huwa framing, la tip ta' sfin x'qed jiġri, tkun taf għax issejjer, però ma tkunx taf eżatt il-movimenti se jsiru fuq il-palk. Allura inti trid tantiċipa ħin kollu il-mument fejn trid tifrejmja ritratt u tiġbed dik il-sekonda fejn l-artist jew iż-żeffien ikun qed jagħmel dak il-movement partikolari. Il-milk huma qalbi huma ta' tfal, però mbagħad hemm dawk il-tratti ta' żeffina professjonali fejn ħadd anke barra minn Malta li rnexxieli nirbaħ xi award bihom jew Malta jew anke barra meta sebejthom barra. Il-Malta Photographic Society tgħin dak li jkun biex jibda il-journey fil-fotografija. Aħna jkollna korsi hawnhekk organizzati mis-soċjetà kemm fuq livell bażiku kif ukoll fuq livell avvanzat. Kull nhar ta' ħamis ikollna meetings fejn kull ġimgħa ikollna talks, exhibitions u competitions interni biex wieħed dejjem itejjeb il-fotografija tiegħu. Is-soċjetà li personalment għelitni billi tatni ħafna exposure. Tatni minn hawnhekk tallimt ħafna, kelli ħafna esibizzjonijiet ma' soċjetà kelli ħafna exposure. Ma nistax ngħid li dan, ġifieri minn dan ġifieri huwa tatni ħafna coverage u ħafna jnuna biex intep il-qasam tiegħi tal-fotografija. Hawnhekk wieħed jista' jsib ukoll min jgħinu biex dejjem nħarġu iktar nies fl-arti tal-fotografija.